Pospost il-funeral ta' Colin Muscat ta' 36 sena li safa vittma tal-isplużjoni li seħħet fil-KAMRA tan-NAR tal-għaqda piroteknika 11 ta' frar ta' San Ġwan f'tal-qadi is-Salini limiti tan-Naxxar. Muscat, l-ewwel vittma għal din is-sena tilef ħajtu l-ħadd fil-għaxija wara li ġarrab ħruq kbir f'diversi partijiet ta' ġismu. One News jinsab informat li d-difna ta' Muscat ġiet posposta għal fatti li għadhom iridu jiġu stabbiliti ċerti fatti li għadhom iridu jirriżultaw mill-investigazzjonijiet tal-Pulizija. Sorsi qrib l-investigazzjonijiet qal lil One News li fil-ħin li seħħ il-każ fil-Kamra tan-NAR kienet qed issir ħidma marbuta ma' dik li fil-piroteknika hija magħrufa bħala stilla li tikkonsisti f'taħlita ta' kimiċi li jipproduċu beraq u murtali. Tkellimna ma' Sandro Schembri li kien ma' Colin Muscat f'ħarqa l-Birgu għal kunċert Rock the Fort li ddeskriva lil dan ir-raġel bħala dilettant tan-nar illi tassew kien attent f'dak li jagħmel u li d-dirizzju tiegħu kien jipprattikah mill-qalb. Għandu idejat kbar ġo moħħu kien in-nar kien iħobbu għalkemm kienu hija parti minn xogħlu ma xorta kien jagħmlu b'dedikazzjoni kbira u kien ikun fuq xogħlu kien sew ħafna dejjem moħħu hemm u dejjem jara kif se jagħmel biex dak li jkun jaqdih u joħroġ riżultat tajjeb. Is-Sur Schembri semma kif ġila ħadem in-nar ma' Colin u semma kif lejliet id-diżgrazzja huma kienu qegħdin jitkellmu fuq il-wirjiet tan-nar illi għandhom jittellgħu matul dan is-sajf. Konna għadna kif konna flimkien il-ġimgħa kellna ħarqa show ġo l-Birgu. Kont jien involut miegħu allura kull ma kienet xi 10 sigħat qabel dej li ġralu. Dakinhar stess konna nitkellmu fuq ix-xogħol li għandna das-sajf u li għandu programm mimli tajjeb. Allura tħossa ħafna. Fimtni, meta s-sibt mbagħad ċemplu li xi ħbieb qaluli x-xukjajt ħafna u tista' timmaġnu jkun ħabib tiegħek ikun parti mill-familja tiegħek. Apparti li jiena dilettant kbir tan-nar, kont ħabib personali tiegħu u tat-tfajla tiegħu wkoll. Allura tħossa kbira. Fuq il-medja soċjali kienu bosta li tkellmu dwar il-ħiliet ta' Colin fil-qasam tal-piroteknika u kemm f'ħajtu xel is-sema b'murtali mill-isbaħ li paxxew lajn ta' eluf ta' Maltin u turisti li għandhom għal qalbhom il-logħob tan-nar.